Il-kumpanija Enemalta ippubblikat il-kontijiet awditjati għas-sena 2020, accounts li saru pubbliċi kważi sena tard u li juru kif l-Enemalta għamlet telf ta' madwar 36 miljun euro. Fil-preżentazzjoni tal-accounts il-bord tal-Enemalta jikkonferma li r-raġuni prinċipali għal dan it-telf kienet li għal ftit xhur użaw ħafna anqas l-interconnector u xtraw iżjed minant l-Electrogas u Shanghai Electric. Dan seħħ minħabba inċident fl-interconnector. Fi kliem sempliċi, l-Enemalta spiċċat bit-telf għaliex l-interconnector intuża inqas u dan fih innifsu jikkonferma li l-Gvern għandu jdejh marbutin u ma jistax jixtri l-enerġija mill-orħos sors kif verament jaqbillu l-poplu. Fatt illi wassal għal telf ta' miljuni kbar. Minkejja dan it-telf kollu, it-tmexxija tal-Enemalta kienet komda tagħti kuntratt ta' 105,000 euro lil Monika Farrugia, membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista, ġob illi ngħata mingħajr ma ħarġet sejħa. Intant, l-istess accounts tal-Enemalta juru li fl-istess sena li fiha l-kumpanija għamlet telf ta' 36 miljun, Shanghai Electric irrapportati li għamlet profit ta' 15 miljun euro mill-impjant tal-BWSC li kienet xtrat minant l-Enemalta. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija staqsa x'kienet ir-raġuni vera wara r-riżenja taċ-Chairman tal-Bord 7 xhur biss wara li ġie appuntat. Id-deputat Mark Anthony Sammut fl-istqarrija insista illi dan is-settur jeħtieġ trasparenza totali. Il-bot mill-propaganda partiġjana għandha tittieħed kolazzjoni meħtieġa sabiex kull min kien involut fil-korruzzjoni wasal din is-sitwazzjoni jieħu dak li ħaqqu filwaqt li l-Gvern għandu jikkoreġi minnu fih is-serq li qed isir mill-kontijiet tad-dawl l-ilma u jagħti l-flus lura lil kull min insteraq.